Fl-ewwel 9 xhur ta' childcare b'xejn kien hemm żieda ta' 21% fin-numru ta' tfal jattendu ċ-ċentri għal ħarsien ta' tfal, filwaqt li 50 persuna kienu impjegati f'dawn iċ-ċentri. Dawn ir-riżultati ħarġu f'konferenza dwar is-servizz ta' childcare li għaliha attendew parteċipanti minn diversi pajjiżi Ewropej. Fil-konferenza kien innutat li fil-Country Specific Recommendations dwar Malta, il-Kummissjoni Ewropea m'għamlitx referenza għal qasam tax-xogħol. Dan għaliex Malta ħadet il-miżuri meħtieġa biex tkun indirizzata l-isfida tal-parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol, fosthom permezz tal-istess servizz ta' childcare b'xejn. Fil-waqt li ppreżentat in-numri li ħarġu mir-riċerka li għamlet, Dr. Anna Borċ tkellmet dwar l-esperjenza pożittiva ta' dawn iċ-ċentri. It-tfal jiġu stimolati fejn tidħol il-lingwa b'attivitajiet differenti biex kemm jista' jkun aħna nippreparawhom biex ikunu anki l-qudiem lesti għal-ħajja in ġenerali. Huwa stmat li s-sigħat li ħadmu l-ommijiet nisa li daħlu fid-dinja tax-xogħol fissru kontribut ta' kważi 2 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Dan f'perjodu ta' inqas minn sena li matulu 200 daħlu f'xogħlijiet b'ħiliet baxxi jew medji. Li wera ċarija li kienet miżura tajba biex tgħin l-aktar ommijiet biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol, speċjalment ommijiet li forsi tħul tagħhom ma kienx daqshekk għoli. Allura din żdiedet l-affordability għal dawk l-ommijiet għamlitha iktar kif tajt worthwhile għalihom li jidħlu fid-dinja tax-xogħol għax iċ-childcare se ħajkun b'xejn. Anna Borċ li tgħallem ukoll fiċ-ċentru tax-xogħol fl-Università ta' Malta saħqet li l-Gvern issa għandu jħares il quddiem bilan li jestendi l-iskema ta' childcare b'xejn. U allura jista' jkolli l-iskema fil-proċess forsi dawk it-tfal li ġej minn familji fejn hemm problemi soċjali, problemi fil-familja fejn waħda mill-ġenituri ma jaħdmux jista' jkun hemmhekk qegħdin nitilfu xi tfal u allura naħseb li tajjeb li l-iskema wkoll naraw kif fil-qudiem nistgħu nimpruvjawha biex jidħlu dawk it-tfal fis-sistema ta' childcare.